Fil-waqt li rnexxielu jasal għal ftehim u kien uman, il-Prim Ministru Joseph Muscat ħares ukoll l-interess nazzjonali. Dan meta kien kruċjali biex xpruna lil tmien pajjiżi Ewropej jaqsmu l-piż ma' Malta u jieħdu bejniethom l-immigranti abbord il-bastiment MV Lifeline. Biex fil-waqt li evita dik li setet kienet traġedja umanitarja oħra fil-Baħar Mediterran, taffa ħafna mitħassib tal-Maltin li pajjiżna ma jerfax il-piż tal-immigranti waħdu. Dan is-sentiment espress f'artikli ta' żewġ opinjonisti ewlenin fuq il-Gazzetta MaltaToday tal-Ħadd. B'ton skjett iżda meqjus, l-opinjonista Michael Falzon irrikonoxxa ħidmet il-Prim Ministru Malti biex intlaħaq dan il-ftehim biex fil-waqt li nhar l-Erbgħa fuq il-fosos tal-Furjana eluf kienu qed igawdu il-kunċert tal-Lifeline TV, ftit pass il-bogħod kienu qed jiġu salvati il-ħajjiet. Falzon kellu wkoll messaġġ għal dawk li jaħsbu li b'din id-deċiżjoni il-Prim Ministru wera kemm hu dajjef. Those who think Muscat showed weakness when he brokered this ad hoc solution are completely off the mark, kiteb Falzon. Minatijaw f'artiklu dettaljat ta' żewġ paġni, l-opinjonista James De Bono iddeskriva lil Joseph Muscat bħala statesman u qal li bħalma ġieli ġara fil-passat reġgħu wera l-kapaċitajiet tiegħu fin-negozjar biex minn sitwazzjoni diffiċli ħareġ bħala plejer fil-politika Ewropea. Dan kollu għal darb'oħra juri li huwa fil-momenti li żjed diffiċli li joħroġ ċar is-sens ta' tmexxija. Meta ħadd ma sab soluzzjoni u l-kwistjoni bdiet tingħata l-ġenb kien il-Prim Ministru Malti li ħatmun u sab soluzzjoni li salvat ħajjet mijiet ta' persuni. Biex isem Muscat sib mnaqqax fl-istorja bħala l-ewwel mexxej ta' stat membru li rnexxielu jikkonvinċi mexxejja oħra, inkluż dak ta' Norveġja li mhuwiex fl-Unjoni Ewropea, jinaqdu miegħu fi ftehim li jagħmel differenza f'ħajjet in-nies.